Familja minn Santa Veneranda xewqa li tirritorna fir-residenza li qed tiġi użata mill-Partit Laburista bħala każin. Din il-familja qed tgħid li qed tiġi sfurzata tissussidja partit politiku meta din hija proprjetà tagħha. Din dar kienet ġiet rekwiżizzjonata fis-snin 60 u b'mod abbużiv kienet ġiet trasformata f'każin tal-Partit Laburista u għaldaqstant il-familja li hija s-sit ta' din ir-residenza għamlet talba l-Qorti Kostituzzjonali biex tali proprjetà tingħata lura lilhom. Wara numru ta' snin ta' battalji fil-qorti huma qegħdin jgħidu li d-dritt ta' proprjetà tagħhom u għad-gawdija tal-istess art qed jiġi miksur u ilu jinkiser. Il-familja tajt ukoll li huma qegħdin jissussidjaw lill-Partit Laburista kontra il-volontà tagħhom. Mara qed tiġi akkużata li kkommissjonat ħruq ta' karozza Mercedes Novembru li għadda fil-Belt Valletta ingħatat il-libertà proviżorja. Judith Bakux ta' 29 sena u Omar Joseph Trabelsi ta' 31 sena qegħdin jiġu mixlija li taw in-nar li kkawżaw ħsara kbira fuq karozza Mercedes u oħra li kienet ipparkjata ma' ġenba. Bakux li teret imbikma fl-awla tal-qorti pruvat interrompi diversi drabi kif l-ispettur Jeffrey Xikluna ta' spjegazzjoni l-Maġistrat Rachel Montebello ta' kif seħħew l-affarijiet. Bakux ingħatat il-libertà proviżorja fuq depożitu ta' 200 euro garanzija personali ta' 5,000 euro. Hija kienet ordnata tiffirma l-assa tal-pulizija kuljum u tidħol kmien id-dar u toħroġ tard filgħodu. Trabelsi nżamm arrestat f'post ta' sigurtà massima f'sana tal-Istar Monte Carmeli. Il-każ se jkompli fil-jiem li ġejjin. L-avukati Marion Camilleri u Franco De Bono jidru għal Bakux fil-waqt l-avukat Jani Kazamit ta' Bona qed tidher għal Trabelsi. Raġel mill-Ġorġa li jaħdem bħala xufier ġie kundannat 44 xahar ħabs wara li ammetta li wettaq numru ta' serqiet 8 minnhom minn diversi lokalitajiet f'Ottubru li għadda. Fil-qorti ħareġ li r-raġel seraq oġġetti li kellhom valur ta' aktar minn 20,000 euro, l-aktar deb u ġojelli. Għatfandil Ruzja li għandu 37 sena nstab ħati b'serqiet minn diversi residenzi f'Ħażebbuġ, San Ġwan, ir-Rabat, Taslima, Ħattart, Ħalqormi u Swieqi. Serqiet li seħħew bejn 17 u 29 ta' Ottubru tas-sena li għaddiet. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud qalet li min ikun imsejjaħ biex jiġġudika m'għandux iħares biss l-interessi tal-persuna kkundannata imma l-interessi tal-vittma jew vittmi tar-reat u s-soċjetà in ġenerali. Dan iseħħ billi tingħata pina li tassigura li tnaqqas reati oħrajn simili u li twassal għar-riabilitazzjoni u r-riforma tal-ħati.